L-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering għanet li sejħi tal-kerfju huma inġusti. Fistqarrija l-Assoċjazzjoni għanet li sa issa ma kien hemm ebda evidenzja xjentifika li l-virus tal-COVID qed iżid l-imxija tiegħu permezz ta' stabbilimenti tal-Catering li qed isegwu l-protokolli maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Il-membri tal-Assoċjazzjoni qed jagħmlu l-almu tagħhom biex jiġġieldu l-imxija u jinsabu f'mument delikat fejn qed jippruvaw isalvaw lejxin tagħhom u dak tal-impjegati tagħhom. L-Assoċjazzjoni qalet li hu fatt magħruf li qed isiru diversi attivitajiet f'residenzi privati u postijiet għall-kiri mod partikolari f'Għawdex u għaldaqstant jekk hemm xi miżura li għandha tidħol għandha tkun li tissorvelja dawn ir-residenzi u stabilimenti. L-Assoċjazzjoni appellat lill-membri biex ikomplu jsegwu l-protokolls tal-awtoritajiet tas-saħħa u ħeġġet li l-istess awtoritajiet biex iwaslu b'aktar insistenza l-messaġġ dwar il-perikli ta' persuni li qed jinġabru f'residenzi privati u stabilimenti tal-kiri.